Mijiet ta' persuni u studenti li matul is-snin ħadu jew qed jieħdu t-tagħlim tagħhom fil-Kulleġġ de La Salle l-erba' attendew għal quddiesa organizzata fil-kulleġġ biex jiċċelebraw it-300 sena mill-mewt ta' Jean-Baptiste de La Salle. Jean-Baptiste huwa l-fundatur tal-istess kulleġġ u komunità Kattolika li miet fis-7 ta' April tal-1719 u li matul ħajtu fost oħrajn waqqaf l-Istitut tal-Aħwa tal-Iskejjel tal-Knisja u sar magħruf bħala l-fundatur tal-Iskejjel tal-Knisja. Dan wara li għal snin twal iddedika ħajtu għall-edukazzjoni b'mod speċjali tfal foqra fi Franza. Għal-ħidma u d-dedikazzjoni tiegħu lejn l-edukazzjoni, il-Knisja Kattolika għażlitu bħala l-qaddis protettur tal-għalliema taż-żgħażagħ. F'pajjiżna l-Kulleġġ de La Salle twaqqaf f'Novembru tal-1903, iżda fl-1940 sofra ħsarat strutturali kbar kawża tat-tieni gwerra dinjija. Kien fl-1966 imbagħad li infetħet is-Sixth Form bi sħab bejn il-Kulleġġ de La Salle u l-Kulleġġ Stella Maris tal-Gżira. Madankollu fis-sena skolastika 1983-1984 il-kulleġġ kellu jagħlaq minħabba l-kriżi politika u nuqqas taqbil bejn il-Knisja u l-Gvern Soċjalista ta' dak iż-żmien.